Il-kap tal-oppozizzjoni Simon Busuttil għandu jiddikjara u f'kemm ħaf direct orders. Sostna dan il-Prim Ministru Joseph Muscat. Naħseb iktar milli noqogħdu nistennew kull 4 tiem kull ġimgħa li jiżdiedu ftit dawn il-flus, illi jiddikjara kemm kien għala flus permezz ta' dil-kumpanija u personali u kumpaniji oħra. Nhar l-erba' sar magħruf li l-kumpanija Europa Research and Consultancy Limited ħadet biktar minn €1,200,000 f'kuntratti, ħafna minnhom b'direct order. B'reazzjoni għal dan il-Prim Ministru żied jgħid li Busuttil ilu jbiddel il-verżjoni tiegħu. Sissa ġifieri li ħareġ ċar u tont huwa li l-ewwel Dr. Busuttil ma kienx qal li kien kellu dawn il-flus li kien qiegħed joħodhom mhux kwistjoni ta' legalità u mhux legalità. Busuttil prova wkoll jagħti x'jifhem li dawn intrebħu b'kompetizzjoni. Mbagħad meta ħarġet l-ewwel informazzjoni dwar €400,000 qal li kienu tenders, ir-riżulta li mhux minnu li kien hemm parti sostanzjali li huma direct orders, issa l-ammont tela għal aktar minn miljun. Intant il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem ukoll dwar il-liġi tal-Unjoni Ċivili. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Gvern jinsab on track u wara li għaddiet minn stadju ta' kumitat din il-liġi se tidħol fis-seħħ fil-ġimgħat li ġejjin.